Wara 45 sena, Stamperija Indipendenza ppubblikat l-aħħar edizzjoni tal-ġurnal In-Nazzjon fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt. L-eks editur ta' In-Nazzjon ta' il-mument Viktor Camilleri fisser l-istorja ta' din l-istamperija u qal li l-gazzetti li ħarġu minnha żammew ir-ritmu u l-livell ma' gazzetti oħrajn u servew ħafna lill-Partit Nazzjonalista. Kienet strumentali għal Partit Nazzjonalista, kif qed ngħidu, bil-sem tagħha u bis-sem ta' naturalment il-magni jitħadmu min-nies, jiġifieri bin-nies kollha li taw semhom tul dan iż-żmien, imma importanti li nħossin li kieku kelli nislet l-iktar ħaġa importanti f'daw il-45 sena tal-gazzetti nazzjonalisti tal-Istamperija Indipendenza ngħid li kienet strumentali, importanti, kruċjali biex l-indipendenza tal-medja u l-libertà tal-ħsieb u tal-kelma jkunu jistgħu jittwettqu anki taħt ċirkustanzi verament diffiċli. U fisser kif fl-ewwel 90 sena mill-eżistenza tiegħu, il-Partit Nazzjonalista ma kellux stamperija u l-ħtiġiet tiegħu ta' stampar kien jagħmel użu minn diversi stamperiji privati oħrajn f'Malta. Fl-1960, Carmelo Caruana li kien Ministru fil-Kabinet tal-Prim Ministru George Borġ-Olivier beda din l-istamperija bl-isem ta' Stamperija Nazzjonali li kienet parti mill-kumpless tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Viktor Camilleri fisser li l-Istamperija Nazzjonali kellha tbiddel isimha għal Stamperija Indipendenza għax il-Gvern Laburista tas-sebgħinijiet kien għamel liġi li permezz tagħha ma setgħux jintużaw il-kliem Malta u Nazzjon f'ismijiet ta' gazzetti, ta' ħwienet u ta' kotba. L-istess jingħata l-ġurnal In-Nazzjon li għal perjodu ta' żmien kien artiklu imbagħad mappa ta' Malta u tagħna. Dak kien ukoll jikkoinċidi ma' żmien importanti ħafna fl-istorja politika ta' Malta għaliex kienu qed isiru ħafna theddidiet għal libertà tal-istampa u anki kontra din l-istamperija. Viktor Camilleri jiftakar kif wara l-attakk li kien sar fuq l-istamperija tat-Times fl-1979, l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Louis Galea kien mar fuq l-istaff editorjal ta' In-Nazzjon u qallu biex jipprovdi spazju u kull ma kien meħtieġ biex it-Times tkun pubblikata minn Stamperija Indipendenza. B'xi mod kienu saru arranġamenti u t-Times ġiet pubblikata għal 15-il jum wara xulxin. Viktor Camilleri jiftakar li meta Malta kienet qed tiċċelebra il-25 anniversarju tal-indipendenza tagħha, kienu saru ċelebrazzjonijiet kbar kemm nazzjonali kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista. Dak iż-żmien ukoll il-Partit Nazzjonalista kien introduċa magna ġdida fejn għall-ewwel darba f'Malta permezz tagħha setgħu jkunu pubblikati ritratti bil-kulur. Minn dak iż-żmien il hawn kienu saru żviluppi teknoloġiċi kbar b'tisħiħ fil-preżentazzjoni tal-gazzetta. Tul l-eżistenza tagħha, Stamperija Indipendenza tat kontribut mill-aktar kruċjali lill-Partit Nazzjonalista f'10 elezzjonijiet ġenerali u 2 referenda nazzjonali.